Se jkunu tlett emeriti li jmexxu l-inkjesta li ħatar il-Prim Ministru Joseph Muscat biex ninvestiga dak li riżulta minn storja ġurnalistika bit-titlu Money Laundering Investigation was not pursued when Adami's name cropped up. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici, tħabbar li chairman tal-Bord ta', ta Imħalfin se jkun l-Imħallef Emeritu Joseph Camilleri u l-membri se jkunu l-Imħallef Emeritu Lawrence Quintano u l-Imħallef Emeritu Filip Xiberras. Flittra tal-ħatra kienu notati l allegazzjoni e u lenin fostom li l-autoritajiet pubblici maltin zammu l-autoritajiet investigativi olandizi informazzjoni li kienet fil-pussestaxhom u l-autoritajiet pubblici maltin naqsum li jukoperaw naqsu ma l-autoritajiet olandizi. Saret referenza u kola l-attività finanzjarja suspettuza li kienu jwet u l kumpaniji li jissemmu. Il-Ministru Owen Bonnici li bċertu kautela zamm il-bot mill li kummenti politiċi spiega li l-gvern talab li l-inkjesta independenti tenala sa' 16 ta' li ġej. Il-kas li l-ħat ħasat li l-pajis u għadwar investigazzjoni brabta ma' kas bċamma kbira ta' ħasil ta' flus li ma' keneċ segwita sal aħħar mill awtretajiet Maltin. Xaħġa li tikun il-rapportat li ġrat wara li fil-kast faċċa isem Beppe Fenakadami, dak iż-żmien assistent parlamentari fil-Ministeru tal-Intern. L-investigazzjoni l għal l elezzjoni ġenerali, periodu fejn għawn minjajt jgħajt li Fenekadami kien jisul ministru tal-Pulizija, dan wara li kien s-fiduċjat Karmelu Bonnici u Lorenz Gonzi, eks Ministru ħalli l-Fenekadami u Kastilja. Fenekadami kien direttur ta' kumpanija fiduċjarja li kienet meċ l-interessi ta' Capital One Investment Group, P Capital One kun fil-mira ta' investigazzjoni kbira mill awtoritajiet fl-Olanda. Dawn id-dettali kienu zvelati fil-Molto Today f'rapport speċjali bis-sem tal-ġurnalist minn medja barranija Mark Hollingsworth, u kol ta atta kodba. li huwa wkoll awtur ta' ta' kotba. Fil-waqt li l-Prim-Ministru reagixxa billi talab l-inkjesta li tistabilixxi l-fatti, il-kap tal-Oppożizzjoni ddefenda lill-Viċi Kaptija b'mod immedjat.